Dej għandil il-Kenneth li huwa specialist fil-landscaping, Kenneth ejja ngħidu li issa id-dar l-estejn li għandna l-aperturi u t-twieqi, x'inhu huma li huma dawk ix-xtieli li jmorru fit-tieqa tagħna? Mela, bażikament l-ewwel ħaġa li wieħed irid jara huwa is-size tat-tieqa. Jekk inti għandek tieqa li hija ta' ċertu qies, li hija eżempju iktar minn metru, jien nirrakkomanda li jkollok planter naqra kbir biex ikollok iktar volum ta' kompost jew ħamrija. Dan biex inti l-pjanta tkun tista' tiżviluppa aħjar u iktar kbira biex tiġi in ratio mat-tieqa. Ovvjament tieqa żgħira mhux ħadd tagħmel planter kbira tiġi sproporzjonata. Aspett ieħor huwa mbagħad il-location. Jiġifieri jekk għandek tieqa li qiegħda tħares lejn ix-xemx ġurnata sħiħa. Wieħed jista' jikkonsidra wkoll pjanti li jkollhom iktar ċans li jiffjorixxu. Allura tmur fuq pjanti li l-għażla tiegħek tkun. Jekk ikollok position ta' rieħ, ovvjament pjanti li jiffjorixxu b'ċertu petali, b'ċertu qies, allura ħajġu exposed iktar għar-rieħ u li hemm ċans li jinkiser. Titmur mbagħad fuq choice ta' pjanti li jifilħu għar-rieħ u li jkollhom il-fjura forsi naqriża. Aspett ieħor ukoll li tittara, jekk għandek ħafna xemx, inti ħajkollok il-planter exposed għar-raġġi tax-xemx, mela ħajkollok evaporation qawwija tal-ilma li inti qed issaqi. Allura jkollok bżonn nissaqi iktar frekwenti. Fit pjanti li jifilħu? Jifilħu biex inti tkun naqra fri m'għandekx għal fejn issaqi darbtejn kuljum. Allura tista' tgħaddi eżempju b'darb iva u darba li. Però hemm option oħra fejn inti tista' tagħmel planter ġo planter biex inti l-planter ta' barra u l-planter ta' ġewwa jkollok dik innaqra gap u dik tipprovdi qisu insulazzjoni mir-raġġi tax-xemx li qed jaħbad mal-planter. U b'hekk tnaqqas l-evaporazzjoni anke ir-roots tagħha once li daw jibru u jibdew jimxu mal-port ma jkunux qed jiġu inkuntatt ma' PVC illi qed isir jaħraq minħabba li huwa exposed dak. Ġifieri fejn ikun hemm possibilità li wieħed ipoġġi planter ġo ieħor u jħalli dik in-naqa at least 1 cm, dik tgħin ħafna anke fl-aspett ta' watering, ġifieri tista' tnaqqas il-frekwenza. U eżempju hawnhekk warajna għandna sadib fuq barra nitkellmu fuq ġewwa wkoll. F'dan il-każ użajt id-daisies. Eżatt. Hawnhekk għandna tieqa li qiegħda tħares lejn is-south ta' Malta. Allura hawnhekk għandek bażikament xemx il-ġurnata kollha. Plus li inti għandek sħana li ġejja mill-ħajt, għax il-ħajt ovvjament wara ġurnata ħajkun saħan u ħajarmi ċertu sħana. Ġifieri fuq il-perimeter tat-tieqa għamilna il-Boganville li di hija l-location ideali fejn tista' titwaħħal tista' pjanta. U għandek fjuri kważi s-sajf kollu. Però mbagħad fit-tieqa għamilna dik il-choice ta' daisies, għax id-daisy hija feeling ħafna, ir-riħ huwa limitat f'dan il-punt allura l-fjura ħad tiqpa' hemmhekk kważi tul ta' żmien li massimu tagħha. Issa xi ħaġa oħra fuq id-daisy, eżempju id-daisy tista' inti tneħħiha wara li għaddiet il-perjodu fejn jisamlet il-fjura, tista' taqla l-pjanta minn hemm. Tħallija forsi f'location fejn mhux daqshekk importanti li jkollok il-fjura u terġa' tuża sena wara, għax hija pjanta li terġa' tipproduċi. Però ovvjament fit-tieqa once li neħħit il-fjura forsi estetikli ma tkunx just tiġi just a green bush, allura tirriplejsja. Fuq ġewwa issa? Issa fuq ġewwa, fuq ġewwa taf tkun iktar komplikata għax il-pjanti li huma meqsin ta' ġewwa. Fil-verità m'għandhomx bżonn li jkunu anzi ma jridux li jkollhom direct sun. Mela wieħed irid joqgħod attent illi meta jiġu biex jagħżel il-pjanti ta' ġewwa u l-pożizzjoni tagħhom, irid ikun ċert li m'għandekx direct sunlight mhux għal ħafna ħin billi jkun hemm ftit minuti mhux problem. Għalxiex għax fin-natura tagħhom il-pjanti ta' ġewwa. Daw huma pjanti li jgħixu taħt siġar oħrajn li jkunu ta' ċertu tul. Mela hemmhekk għandek penetration tax-xemx hija minima. Ovvjament għandek ħafna moisture, għandek il-ħamrija fertili ħafna, għandek well-drained soil għax hija
kważi kompostibu. Mela fej jidħol pjanti ta' ġewwa mbagħad iktar wieħed irid jidħol naqra iktar fid-dettall ta' fejn ħajpoġġi, mhux kemm taqbad titfa' pjanta wara t-tieqa żgħar, għax ħajkollok ix-xemx pjuttost ħadkun qawwi iktar għax għandek il-ħġieġa li qiegħda kważi tistimula ir-raġġi fuq il-pjanta. Okay, thank you, happy. Okay.